Aktar minn 350 professjonist minn madwar id-dinja jinsabu f'pajjiżna għal Kungress Internazzjonali dwar il-vizzi li beda jitlaqqa 3 filgħodu u se jkun mifrux fuq 4 ijiem. It-tema ta' dan il-Kungress iddur mar-reżiljenza tal-persuni bil-vizzi fil-pandemija. Fost it-temi li qed jiġu diskussi hemm riabilitazzjoni u fatturi psikosoċjali li waslu għall-abbuż. Dan il-kungress igawdi rispett internazzjonali fost tobba u professjonisti li jaħdmu mill-qrib ma' persuni bil-vizzi. Fil-kuntest ta' tema mażula l-edizzjoni ta' din is-sena, tkellimna mal-Clinical Chair tas-Setqa, Dr. Anna Maria Vella. L-esperjenza kienet li ħafna minn nies pazjenti ngħidilhom, ħaddieħor jidhom klijenti, mill-pazjenti li aħna naraw kellhom għalfejn jitħabtu ħafna biex jirnexxielhom jissuperaw mumenti ta' diffikultà kbira, ta' loneliness kbir, ta' nuqqas ta' xogħol. Jiġifieri dik kienet l-esperjenza tagħna u aħna din nixtiequ inkomplu nsaħħuha u mhux ngħidu nagħmlu kollox fuq l-xkaffa imma nkomplu nużawha issa. Fil-ftuħ ta' dan il-Kungress Internazzjonali, il-Ministru responsabbli mis-settur soċjali Michael Falzon tkellem dwar l-impenn tal-Gvern biex jgħin lil dawk li huma maħkumin mill-vizzi. Ħabar ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin mistenni jibda x-xogħol fuq politika nazzjonali dwar id-droga imsejsa fuq il-ħsibijiet tan-nies. Nista' ngħid li mxejna ħafna f'din it-triq, hemm ħafna iktar xi jsir. Illum qegħdin fl-istadju li ftit ġimgħat oħra wara jkun hemm l-approvazzjoni tal-Gvern formali noħorġu anke drug policy ġdida għal konsultazzjoni pubblika, konsultazzjoni ta' veru fejn nisimgħu il kulħadd u nagħtu każ kulħadd.